ħabib ta' veru. Ħabib ta' veru huwa bħal l-istilel. Mhux dejjem taraħ, imma taf li dejjem qiegħed hemm. Ma' ħabib ta' veru tista' titħaq aktar, titbissem ftit aktar u tħares lejn il-ħajja b'aktar ferħ. ħabib tajjeb u dak li jaf ħafna dwar l-istorja ta' ħajtek. Imma ħabib ta' veru u dak li jaqsam u jgħix l-istorja ta' ħajtek miegħek. Ħbieb tal-qalb qatt ma jkunu bogħod minn xulxin. Forsi ikunu il-bogħod fid-distanza, imma mhux bogħod mill-qalb.